Il-preparazzjonijiet tal-Festi tal-Indipendenza jkomplu hekk kif din il-ġimgħa jilqu l-qofol tagħhom iċ-ċelebrazzjonijiet li ilhom għaddejjin matul dan ix-xahar. Fiż-żona ta' madwar id-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà wieħed jista' jsib it-tinet li ser ikunu qed jintużaw mill-kumitati sabiex jinbih l-ikel u x-xorb, kif ukoll il-qafas tal-palk prinċipali li ser ikun qed jintuża għal mass meeting tal-ġimgħa u l-konkorsi tal-Indipendenza. Net News tkellem mad-deputatu chairperson tal-konkors Kanzunett Indipendenza Robert Kutajjar fejn kellimna dwar ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa. Ovvjament bħalissa kif qed jista' jsegwu hawnhekk barra d-Dar Ċentrali għaddejja attività sħiħa kulħadd fuq xogħlu u naħseb li wieħed jirrikonoxxi wkoll anke l-impenn ta' dawk kollha involuti. Illa għaliex naħseb li biex ittella attività bħal din ukoll f'post kemm xejn differenti mis-soltu jirrikjedi wkoll ix-xogħol, ħafna xogħol u allura bl-impenn ta' ħafna se nkunu nistgħu noħorġu wkoll 3 ijiem attivitajiet hawnhekk barra d-Dar Ċentrali. Staqsejnieh ukoll kif inhuma mexjin il-preparamenti għal konkorsi li se jsiru l-Erbgħa u l-Ħamis filgħaxija. Pratikament il-filmati li kellna nagħmlu dwar kartolini u dak korrelatat ukoll mal-xeni li ħankunu qegħdin nuru fis-serata finali dawn huma lesti għaliex kif għadt tajjeb inti fil-18 ser ikollna il-KKI Junior u mbagħad fit-19 l-għada se jkollna wkoll il-konkors Kanzunett Indipendenza tal-Kbar. F'attivitajiet bħal dawn ovvjament ikun hemm ħafna nies involuti bil-ħidma tagħhom bl-impenn tagħhom li ma jkunux qegħdin jidhru. Allura l-obbligu tiegħi biex fisem il-Partit Nazzjonalista nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom fost dawn hemm il-Kamra tal-Aħbarijiet, in-nies involuti wkoll fl-organizzazzjoni fit-transmissions kif ukoll anke dawk kollha li b'xi mod jiffurmaw parti mill-Kumitat Organizzattiv tal-Festi tal-Indipendenza. Il-biljetti għas-serata finali tal-festivals jinstgħu jinkisbu mir-reception tad-Dar Ċentrali.